Sa jidħol issa bil-karozza privata tiegħu nisimgħu l-applawżi wkoll ta' dawk kollha li qegħdin jistennew. U Filip nerġa' naċċenna ara kemm għandu l-faċilità li jwassal informazzjoni l-istazzjon ta' radju u televiżjoni. Fejn għadna aħna li se jkun il-Papa tibda l-karozza mid-dis jistennew li jiltaqgħu mal-Papa jara u ċaċbulu tisimgħu viva l-Papa. Il-karozza tiegħu hekk. Se jħroxuna u jidħol fil-pop mobil li qed iġġek qed nifhem sewwa. Issa l-dusja tiegħu Papa Franġisku joħroġ. Mill-karozza u Monsjun Corvajo ġver. Fadil Petru kejk. U l-dusja tiegħu il-Papa. Issa jirkeb. Joħroġ u jitla fuq il-karozza, il-pop mobil, Malta għandna tliet vetturi tal-dusja tiegħu il-Papa. Għandna tnejn li huma pop mobil, waħda f'Malta, waħda f'Għawdex, u l-karozza uffiċjali l-Fiat 500. Dana ġew fil-bidu ta' din il-ġimgħa Malta fejn naturalment biex ikunu jistgħu jiġu imħejja kif xi raqal dina ż-żjara statali tad-dusja tiegħu il-Papa Franġisku. Il-Papa Franġisku issa jitla fuq pop mobil. Fost l-applawzi tal-pop. U anki wkoll taraw jisellem lil dawk li nġabru fid-daħla ta' Triq Sant'Anna l-Furjana hawnhekk dejt il-bib tal-bombi fejn il-Papa jieħu postu jerġa' darb'oħra jisellem lil dawk preżenti li marru biex naturalment jarahom il-viċin, min jaf kemm hemm li xtaqu li jieħdu ritratt miegħu viċin u naturalment illum bil-mobile kuħatu vera. Mux jek bil-mobile kuħati juħu ritratti. Ma jiddeja, ma jiddeja xie kun viċin il-poplu. Rej, il-bib tal-bombi jwasan la Triq Sant'Anna li wkoll storikament ta' bib. Kien hemm bib ieħor fi żmien, kien hemm bib ieħor bib Sant'Anna li kien inħatt meta għamlu l-istrukturing ta' dik il-parti ta' Malta. Nan Sant'Anna naturalment hija il-patruna tal-ordni ta' San Ġwan. U naraw il-mijiet ta' nies li nġabru fit-toroq biex